L-erba' għal-ħabta tas-7:30 ta' filgħaxija hawnhekk ġewwa Boiler Wharf fl-Isla daħal dan il-bastiment ta' warajja l-MV Lifeline li abbord kellu 233 persuna. Dan il-vapur għamel jistenna barra il-baħrar territorjali ta' Malta għal 6 ijiem, però issa il-Gvern aċċetta biex dan il-bastiment ikun jista' jidħol hawn Malta u bekk l-immigranti ikunu jistgħu jinżlu fuq l-art Maltija. Mal-ewwel kif il-bastiment tħalla jidħol fil-port, 3 trabi u mara ttieħdu immedjatament lejn l-isptar Mater Dei għall-Kura filwaqt li 3 persuni oħra ttieħdu fiċ-ċentru tas-saħħa għall-attenzjoni medika. Il-problema dwar l-immigrazzjoni fil-Mediterran feġġet wara li nbidlet l-amministrazzjoni tal-Gvern Taljan bil-Ministru tal-Intern Matteo Salvini jirrifjuta li jerfa' ir-responsabilità. Dwar dan, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qajjem punt. Jekk il-ftehim li kien fis-seħħ qabel kienx ftehim bejn l-Istat Malti u dak Taljan jew inkella bejn Joseph Muscat u Matteo Renzi. L-interess nazzjonali, l-interess ta' Malta dejjem ħajibqa' l-ewwel u qabel kollox, però biex għandna nofru l-kooperazzjoni kollha u kompluta tagħna għandna dritt li nkunu nafu l-verità u l-verità kollha. Fil-fatt qabel mal-vapur ingħata l-permess biex jidħol, il-Gvern Malti ħareġ numru ta' stqarriji bit-twissija. Kif il-vapur ta' warajja ngħata l-permess mill-Gvern biex ikun jista' jitrakka mal-ewwel il-kaptan ittieħed lejn il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Fil-fatt kien il-kaptan l-aħħar persuna li niżel minn fuq dan il-vapur u bħalissa rapporti qegħdin jgħidu li aktarx jista' jinħeles bil-kundizzjoni tal-bejl. Madanakollu kelliema l-NGO Lifeline qal li l-ekwipaġġ ma kiser l-ebda regolament internazzjonali. Il-bqija tal-immigranti li kienu abbord il-bastiment li ġej mill-kontinent Afrikan ittieħdu miċ-ċentru tal-Uħ fil-Marsa kif sar proċess ta' identifikazzjoni u proċessar ta' talbiet għall-ażil. Il-persuni li kienu abbord il-vapur Lifeline inġibu hawnhekk ġewwa l-Marsa fejn bħalissa għaddej il-proċess biex jintażlu l-persuni biex jitqasmu f'7 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fosthom Malta u kif ukoll in-Norveġja. Fost il-234 immigrant li se jitqasmu hemm 17 il-mara u 5 titfal li l-kundizzjoni tagħhom tinsab tajba. L-unika persuna li kellu bżonn jingħata l-kura kien raġel li kellu ksur fil-pols. Madanakollu dan ġie rilaxxat mill-Isptar Mater Dei. Jidher li jekk kif il-vapur trakka numru ta' sostenituri tal-Moviment Patriotti Maltin firxu banner bil-kliem Stop Human Trafficking mas-sur tal-Isla mill-ġnien tal-Gardjola. Issa, fil-jiem li ġejjin u mistenni li l-immigranti jittieħdu minn 7 pajjiżi Ewropej: Franza, l-Irlanda, l-Italja, il-Portugal, il-Lussemburgu, l-Olanda, il-Belġju u Malta. Derin Karabot, għal Net News mill-Isla.